Inselmilkom u nistedinkom għas-66 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. Hija l-kelma li tikxef il-qalb tal-bniedem. Fil-fatt aħna nafu mill-esperjenza tal-ħajja ta' kuljum li bniedem tifhem x'għandu f'qalbu meta tistudja xi ftit il-kliem tiegħu. Jista' jkun kliem sabiħ li jfarġek, li jinkoraġġik, li jagħmillek il-qalb fid-diffikultajiet tal-ħajja ta' kuljum. Allura hemmhekk tifhem li min qed ikellmek għandu qalbu tajba u jixtieqlek il-ġid. Tista' tkun kelma li tkissrek, saħansitra tista' tkun kalunja li żarmak, li tħamġek, li timlik biżgħat u li taqtgħalek qalbek. Skont il-kelma daqshekk ieħor il-qalb tal-bniedem. Qisu bħal donnu dan huwa l-messaġġ ta' żewġ siltiet tal-kelma t'Alla li sejrin nisimgħu f'dan it-tmien ħadd ta' matul is-sena. Il-kelma tal-profeta Ġeremija, il-frott ta' siġra, skont ma wieħed jaħdimha. Hekk ukoll kliem il-bniedem skont ma tkun qalbu. Tfaħħarx bniedem qabel tisimgħu għax hawnni il-prova tiegħu. Ġesu jaqbad propju din it-tema u fit-tmiem il-Vanġelu li sejjer jixxandrilna jgħid il-bniedem tajjeb joħroġ dak li huwa tajjeb mit-teżor tajjeb ta' qalbu u l-bniedem ħażin joħroġ dak li hu ħażin minn teżor ħażin għax minn fomm il-bniedem joħroġ dak li jfur mill-qalb. Kemm qawwija din il-kelma. Minn fomm il-bniedem joħroġ dak li jfur mill-qalb. Min jaf, forsi dawn il-kelmiet tal-Iskrittura u l-kelma qawwija ta' Ġesu jistgħu jkunu xprun biex nagħmlu eżami ta' kuxjenza ta' kif nitkellmu. X'inhu ħireġ mill-qalb tiegħi fir-relazzjoni tiegħi mal-bnedmin ħuti. Ġesu terġgħu tgħid fuq l-isfond tal-kelma ta' Ġeremija jgħid mill-frott tagħhom tarfuhom x'għandi f'qalbi. Il-kelma tiegħi dejjem tirrifletti dak li jkolli f'qalbi. Jekk hemm it-tajjeb, jekk hemm ix-xewqa li jiena nħobb, jekk hemm ix-xewqa li jien nirrispetta, minn fommi dejjem joħroġ kelma ta' ġid, kelma li tibni. Kalla ħaresqat qalbi mimlija imrar, mibeda, dwejja minn fommi daku eżattament li ser joħroġ mill-qalb tiegħi. Natfinna qalbina mulej, imlijinna bil-preżenza tiegħek biex il-kelma tagħna tkun kelma tajba, qaddisa, kelma li tibni u tixpruna għat-tajjeb. Inselmilkom u l-mulej jagħtikom is-slim.